Ninsabu fl-aqwa tal-istaġun tal-festi u hemm festi li qed jitgawdew minn iktar persuni grazzi għal fond ta' festi inklusivi li nieda l-Gvern. Il-fond kienu investiti fih 100,000 euro b'benefikaw 19 il-laqda. Laqda mużikali San Gejtanu tal-Ħamrun għamlet setta kodba bil-brejl dwar il-patrun tar-raħal. Dan biex ikunu aċċessibbli għal dawk naqsim id-dawl. Laqda ħejtu kol servizz bil-lingwa tas-sinjali bl-istorja ta' San Gejtanu. L-assistent segretarju tal-laqda mużikali San Gejtanu tal-Ħamrun, Pierre Healy, tkellem dwar l-importanza ta' fond bħal dan. Hemm ħafna biex nies li forsi kienu emarġinati jew ma kellhomx aċċess għall-festa, issa ħajkunu parti integrali mill-festa. Aħna inħossu li nemmnu ħafna fl-inklusività. Is-Soċjetà Filarmonika Santa Maria Mosta ħasbet li għall-kunċert tal-festa li sar quddiem il-Bażilika tal-Mosta torganizza trasport tal-anzjani u persuni b'diżabilità biex igawdu l-festa ta' Santa Marija. U saħansitra wara attendew għar-riċeviment. Is-Segretarju tas-Soċjetà Filarmonika Santa Marija David Mikallef fisser kif blajnuna li nataw il-festa se titgawda minn aktar nies. Għażad dik waħda minnhom. Lajnuna kienet blajnuna meta jkollok lajnuna dejjem tista' tagħmel passi ikbar. Allura meta kellna sibna lajnuna ta' Dr. Entnia Ġustiġielis, ħsibna biex nagħmlu trasport lill-anzjani, nġibuhom għamilnilhom festin żgħir ukoll biex igawdu magħna l-festa ta' Santa Marija. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Entnia Ġustiġielis spjega kif din hija miżura oħra tal-baġit li twettqet b'suċċess. Sa di lajnuna, il-festi tagħna jkun jistgħu jitgawdew minn kulħadd u ma jkun hemm l-ebda problema, ma jkun hemm l-ebda barrikata li tbiet lil xi persuna anzjana jew persuna b'diżabilità milli tipparteċipa f'dawn il-festi sbieħ li jġibu għaqda fost il-familji tagħna u ċelebrazzjoni ta' komunità sħiħa. U aħna rridu li kull individwu ikollu ċ-ċans li jipparteċipa b'mod sħiħ f'dawn il-festi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.